6 impjegati li jaħdmu mal-Wayserv fosthom il-kap eżekuttiv Richard Bilokka qed jiġu akkużati bil-qtil involontarju ta' ħaddiem li tilef ħajtu fl-inċinatur sentejn ilu. Joseph Ellul ta' 38 sena kien instab mejjed fid-daħla tal-lift fil-biċċerija tal-Marsa fl-10 ta' Mejju 2022. Il-Maġistrat Elaine Rizzo kienet ikkonkludiet li hemm biżżejjed provi prima facie biex jibdew proċeduri kriminali relatati ma' omiċidju involontarju fejn instab li fost affarijiet oħra il-lift ma kellu l-ebda gradi jew apparat ieħor protettiv. Barra minn akkużi ta' qtil involontarju, Ryan Markakija, Ryan Kawki u Richard Bilokka qed jiġu akkużati wkoll li naqsu milli jieħdu l-prekawzjonijiet neċessarji biex inċidenti bħal dawn ma jiġrux. Min-naħa tiegħu Bilokka waqt ix-xhieda tiegħu qal li l-makkinarju ma kienx childproof u qal li din il-mewta kienet riżultat ta' qatt stupidu. F'Marzu li għadda, l-avukat Jason Azzopardi kien ippubblika l-konklużjonijiet ta' din l-inkjesta maġisterjali fejn sostna li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali kien dam sena sħiħa jkaxkar saqajh minkejja li l-Maġistrat kienet għaddiet rakkomandazzjonijiet biex jibdew il-proċeduri. L-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri qed jidhru f'isem Pasqualina Ellul omm il-vittma u Carmen Bonnici oħt il-vittma. Bilokka min-naħa tiegħu baqa' jirreżisti milli jirriżenja mill-pożizzjoni tiegħu fit-tmexxija tal-Wayserv.